Kull sena f'pajjiżna jseħħu ma' 800 inċident ta' grass fires meta jitkebżu n-nirien f'żoni fejn ikun hemm il-ħaxix. Fl-aħħar ġimgħat anke frott il-mewġa ta' sħana li diġà għamlet f'pajjiżna kien hemm numru ta' inċidenti ta' nirien li nfirxu malajr bir-riħ sħun. F'intervista ma' One News, id-direttur tad-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili, Peter Paul Colleiro, saħaq dwar l-importanza tas-sehem tal-pubbliku li m'għandux jarmi affarijiet fil-kampanja li jikkontribwixxu għat-tkebbis tan-nar. Bħalissa fil-xhur tas-sajf il-kampanja kif jaf kulħadd tkun nixfa u tkun lesta biex taqbad ftit kliem. U allura once li meta wieħed jitfa' sigarett jew tefa' forsi friskun tal-ħġiġ għalkemm ma tantx fadal minnhom fil-market. Imma meta wieħed jitfa' jew jisservi talenti fix-xemx jew inkella tinstaq karozza fuq għal tkun nixfa, wieħed jista' jibda naru huwa stess anke jekk ma jkunx irid u bekk jinfirex in-nar ma kollhom kien. F'dawn it-tip ta' każijiet kollox jaħdem kontra l-pompier għax in-nar jinfirex f'postijiet differenti. Inti se jkollok in-nar l-ewwel ħaġa li jkun qed jimxi b'veloċità kbira, speċjalment jekk il-kundizzjonijiet tar-riħ ikunu qegħdin jgħinuh, jiġifieri jkollok in-nar qed jinfirex u allura tiddetermina mal-ewwel fejn qed jimxi n-nar u fejn tkun inti biex twaqfu. Dan mhix kwestjoni li wieħed joqgħod jiġri wara l-fjammi biex jitfihom għax kieku ma tispiċċa qatt jibqa' jaqbad, tibqa' titfi u jibqa' jaqbad sakemm jieħdok. Colleiro kompla jispjega kif it-topografija ta' pajjiżna bħall-għoljiet u l-widien ukoll jagħmlu differenza għax ir-riħ jgħaddi b'modi u f'direzzjonijiet differenti. Affarijiet ta' importanza oħra huma jekk hemmx il-ħajja umana l-ewwel ħaġa u mbagħad anke ngħinu fejn tkun hemm irtsiet u fejn hemm annimali biex nippruvaw kemm jista' jkun insalvaw ħajjiet biex inwaqfu n-nar milli jidħol ġo razzett u jagħmellek ħerba u joqtollok l-annimali li mhux dejjem sfortunatament jirnexxielna imma nagħtuha importanza kbira. Id-Direttur tal-Protezzjoni Ċivili saħaq li dawn huma inċidenti li ma tistax tippjana għalihom minn qabel imma tmur fuq il-post u tieħu deċiżjonijiet dak il-ħin billi tagħmel l-aqwa użu mir-riżorsi disponibbli. Allura tajjeb li wieħed ikun infurmat biex jevita milli jagħmel azzjonijiet li jistgħu jinstigaw inċidenti bħal dawn. Barra minn hekk id-dipartiment irid tkun lest għal kull eventwalità f'każ li jkun hemm aktar minn inċident wieħed fl-istess ħin. Ir-riżorsi rridu nużawhom tajjeb u rridu nużawhom b'mod illi kull min iċempel jista' jingħata l-għajnuna.